hija unika. Ix-xabla tal-unur li ngħatat personalment minn Napoleon lill-ammiral Franċiż Denis de Crève fl-1800 kienet ingħatatlu b'rikonoxximent tas-sem tiegħu fl-imblukk tal-Franċiżi waqt li mexxa l-bastiment tal-gwerra Guillaume Tell. U issa, aktar minn 200 sena wara, ix-xabla qiegħda f'idejn Heritage Malta. Din ix-xabla waslet Malta intrebħet minn irkant li Heritage Malta daħal għaliha. Aħna dejjem nżommu ruħna aġġornati nippruvaw naraw artifatti biex inkomplu nkabru l-kollezzjoni nazzjonali. Interventi ma sarux fuqha għax kienet intatta dik kienet kollezzjoni privata. Is-sibt, għall-ewwel darba, ix-xabla se tkun eżebita għal pubbliku fil-Mużew Marittimu fil-Birgu waqt Museums by Candlelight. Il-bibien ser jiftħu fis-7 ta' filgħaxija u jibqgħu miftuħa sa nofs il-lejl f'atmosfera ta' dawn li tebteb tax-xemma u mużika live. Aħna wkoll bħala tim kuratorjali ħankunu qed induru man-nies u nitkellmu fuq din il-xabla partikolari l-artifatt u anke artifatti oħra li x-xabla għandha ċertu prestiġju u tantu hekk u sinonima wkoll mal-battalja li saret li d-dekre stess fuq il-monument tal-mewt tiegħu ħalla innaqxa wkoll dix-xabla u l-battalja biex tibqa' sinonima u tibqa' rikkontata għaż-żminijiet ta' wara. Bħalissa fil-mużew imma għaddejja wkoll eżibizzjoni An Island at the Crossroads illi tiffoka fuq kif il-Gżejjer Maltin dejjem kienu fil-qalba tal-kummerċ u l-politika tal-Mediterran. L-eżibizzjoni tagħlaq fil-31 ta' Mejju u magħha se jagħlaq ukoll il-Mużew Marittimu illi dieħel għat-tieni fażi tal-proġett ta' restawr.